L-għaqda l-Malta LGBTIQ Rights Movement l-MGRM ixxukjat ruħa għal dak il-klim ta' mibeda u omofobiku li qal Father David Muscat. L-uffiċjal tal-MGRM Robert Attard tenna b'qalb maqsuma kif l-aġir tal-qassis Mosti mhux bissibijiet lin-nies LGBTIQ mill-Knisja Kattolika, però jqanqal biża' fuq tfal li jridu jitkellmu b'mod komdu fuq l-orjentazzjoni sesswali tagħhom mal-ġenituri. Bażikament x'qal Father David Muscat hija xi ħaġa xjentifikament inkorretta u din hija ħaġa vera perikoluża għax jista' jkollha impatt negattiv ħafna fuq kif il-ġenituri tan-nies LGBTIQ jaraw li t-tfal tagħhom kif ukoll fil-mod kif in-nies LGBTIQ li ħadnu twemmin kattoliku jaraw lilhom innifishom. Attard spjega li l-MGRM li għamlet rapport mal-Pulizija u qed tistenna li tittieħed azzjoni neċessarja anke mir-raj spiritwali tad-Djoċesi ta' Malta. Din hija ħaġa li nkun nista' nirrispondiha eżatt wara l-azzjoni li jieħdu, peress li aħna m'għandniex naqsmu mal-Arċisqof. Però fl-opinjoni tagħna il-xqal Father David hija tot bħala hate speech. Attard kompli jgħid ma' News kif din ma kienx l-ewwel darba li Father David instiga kliem ta' mibeda. Sfortunatament din mhux l-ewwel darba. Ġifieri ma konniex sorpriżi, però konna diżappuntati. Again, din hija ħaġa li tweġġa lil ħafna nies, speċjalment il dawk li jidentifikaw bħala Kattoliċi u LGBTIQ.